Matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt tal-ħabta tas-Sjani S20 ta' filgħodu seħħ inċident ta' traffiku fi triq il-mini ta' Ħall-Kirkop Ħalluqa. Il-pulizija marru mill-ewwel fuq il-post fejn sabu mutur tal-għamla Yamaha mal-art ftit il-barra mill-mina ta' taħt l-ajruport. Fl-istess waqt il-pulizija nnutaw ukoll li ftit il-bogħod kien hemm mutur ieħor tal-għamla Honda u ħdeh persuna midruba mal-art. Waqt li żewġ persuni li kienu fuq il-Yamaha ġuvni ta' 24 sena mill-imsida li kien qed isuq il-mutur u tfajla ta' 22 sena mill-Pjetà li kienu qed isofru minn ġrieħ ħfief issejħet fuq il-post ambulanza peress li s-sewwieq tal-Honda raġel ta' 36 sena minn San Ġiljan kien ferut b'mod gravi. U għattieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza għal kura fejn ġiet ċertifikat li sofra minn ġrieħi ta' natura gravi iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Min aktar investigazzjonijiet li għamlu l-pulizija jirriżulta li waqt li dawn iż-żewġ muturi kienu qegħdin jinstaqu fi triq imsemmija fid-direzzjoni tal-Gudja għal xi raġuni dawn spiċċaw tkaxkru għal xi metri. L-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq dan l-inċident għadhom għaddejjin.